L-inizjattiva tal-Gvern li l-flus li kienu jingħataw fis-Smartcard jibdew jidħlu direttament fil-Kontijiet Bankarji tal-istudenti intlaqet tajjeb ferm il-Kunsill Studenti Universitarji. Dan għaliex ser tkun qed tagħti iżjed vantaġġi lill-istudenti. Iktar faċli biex studenti jixtri affarijiet online din id-darba, jixtri affarijiet minn entitajiet differenti, ma kienx ħadmu dis-sistema, ġifieri bħala studenti sara huwa iktar liberu. Intant is-sistema l-antika tal-ismartcards sa issa swit lil pajjiż iżjed minn 2 miljun euro. L-inizjattiva tippermetti maniġjar aħjar ta' finanzi. ċertu flus li kienu allokati li kienet qed tingħata lill-kumpanija privata issa nifrankaw ħafna flus u appellajt li forsi jkun jistgħu jintużaw għar-riċerka f'dan l-università. Kallus fakkar li bis-sistema l-antika kienu qed isiru diversi abbużi. Għanna rafna u koll li kienem ċertu abbużi, li kienem siru kemm minn intajiet li kienu jħadnu din is-sistema. Għarafna u koll li kienem abbużi minn ħata l-istudenti li ma kienx qed jużaw il-flus li kienet jingħata mill-Ismart Card għal affarijiet edukattivi. Iżda madankollu huwa xorta jgħid li għandha tiddaħħal sistema ta' kontroll ħalli dawn l-abbużi li kienu jsiru fil-passat ma jerġgħux isiru. Biex kien hemm forsi checks and balances, għalli ma jkunx hemm iktar abbużi mis-sistema. Aħna narfu wkoll li min-naħa l-oħra l-istudent għandu jkun responsabbli biżżejjed illi jara fejn għandu jinvesti l-flus li tingħata lilhom il-Gvern. Ġifieri aħna nappellaw ukoll l-istudenti biex ikunu responsabbli ħalli jinvestu fl-edukazzjoni tagħhom. Intant il-Gvern għandu jiġbor il-fuq minn 500,000 euro f'pagamenti żejda li ġew akkumulati sa mis-sena 2001.